Illum għandkom ix-xorti ta' gvern bi prinċipji ta' ġustizzja soċjali li l-aspirazzjonijiet tagħkom irid jagħmilhom realtà. Però tistruħux fuq hekk. Taħsbux li kollox jista' jsir waħdu, xamru l-kmiem u aħdmu għal dak li temnu fih, għal dak li nemmnu fih. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela waqt il-laqgħa ġenerali annwali taż-żgħażagħ Laburisti, fejn enfasizza kif id-deċiżjonijiet tajbin iwasslu għal futur kif jixraq għallum, kif ukoll għal ġenerazzjonijiet ta' warajna. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru qal kif il-ftehim ġdid tal-infermieri tagħna li se jwasslu għal pagi u allowances aħjar għal eluf ta' persuni li jaħdmu fis-settur tas-saħħa pubblika jixed proprju dan. Qal kif dan il-ftehim se jfisser kif pazjent se jkun moqdi aħjar, il-familji ta' dawn il-ħaddiema jistgħu jgħixu kwalità ta' ħajja aħjar, jistgħu javvanzaw fil-karriera u jkollhom sodisfazzjon. Semma kif eżempju ieħor żjara ta' tmiem mexxejja Ewropej li se jżuru pajjiżna feluq din il-ġimgħa. Dr. Abela qal kif din iż-żjara turi li lanqas iċ-ċokon ta' pajjiż m'għandu jillimitana milli nkunu mexxejja fosthom bħalma minna diġà fi drittijiet ċivili. Qal kif meta wasanna, ir-riċetta kienet ir-rieda, it-twemmin, l-attiviżmu u fuq kollox is-sens qawwi li għandna ġewwa fina li nfasslu l-futur. Robert Abela appella liż-żgħażagħ biex jistaqsu lilhom infushom b'mod kontinwu l-mistoqsija għaliex qegħdin hawn, biex inkunu komdi aħna jew biex inġibu l-bidla. Dr. Abela ħeġġeġ liż-żgħażagħ biex joħorġu bidejat u jaħdmu fuqhom, ħalli l-Partit Laburista jibqa' jmodernizza ruħu u jkompli jiġġedded. U qal li kif wara fil-passat dan hu verament il-partit li jisma' liż-żgħażagħ u aċċena għal diversi temi li kienu propju żgħażagħ fil-partit minn tal-ewwel li mbottaw il-qudiem.